F'Malta madwar 22% tal-ikel li ammonta għal 180 kilo għal kull persuna fis-sena jispiċċa jinħela. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet mis-Soup Kitchen li matula nediet lab Save the Food li sertejn biex tonqos il-ħela tal-ikel. Kemm il-darba meta konna għadna tfal kienu jgħidulna biex nieklu kollox ħalli ma naħlux l-ikel għax hawn min m'għandux jiekol. B'dan l-istess kunċett ser tkun qed taħdem din lab li permezz tagħha tonqos il-ħela tal-ikel u fl-istess ħin igawdu minna organizzazzjonijiet li jgħinu lil dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Lab Save the Food li ħadmet fuq għall-organizzazzjoni Soup Kitchen li hija mmexxija mill-Franġiskani hija miftuħa għall-organizzazzjonijiet lokali kollha. Fil-fatt, deputat chairperson ta' Soup Kitchen Alexei Dingley qal li sissa diġà applikaw 5 organizzazzjonijiet biex jagħmlu użu minnha. Permezz tal-app dawn l-entitajiet sempliċement jieħlu fuq dil-app jidvertajżjaw b'mod kollox b'xejn ovvjament l-ikel li hemm bżonn li jinġabar u mbagħad min-naħa l-oħra l-NGO kemm jieħlu min-naħa l-oħra min-naħa tagħhom fuq l-app u jażlu li ma ikel iridu jiġbru. U bekk inkunu qarribna flimkien dawn l-entitajiet flimkien mal-NGOs. Fl-aħħar l-idea li innaqsu ovvjament il-ħela għax dan huwa ikel li kollu kien se jintrema però issa ħajintuża proprju minn dawn l-għaqdiet. Waqt il-konferenza fil-binja ta' Soup Kitchen fil-Belt, iċ-chairperson ta' din l-għaqda Patri Marcellin Mikallef tkellem dwar esperjenzi li jiltaqa' magħhom fosthom ta' nies li ċirkustanzi tal-ħajja iwassluhom f'diffikultà. Aħna x'nu noħolqu awareness fil-pajjiż għarfien għaliex aħna nemmnu li f'kultura bħal tagħna għandna ammont ta' ikel illi ma jiġix ikun smat. U nħoss li l-għand ma nieħdu xejn for granted illi kollox għandu prezz. U kemmu tajjeb illi dak li għandna nużawh. Save the Food saret permezz tal-iskema ta' appoġġ għall-inizjattivi żgħar li amministrata mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat.